Malta firmat ftehim mal-Kummissjoni Għolja għar-Renjunit sabiex kun tista tissaħħaħ il-ħidma ta' dawn iż-żewġ pajjiżi kontra traffikar tal-persuni u l-iskjavitu. Dan il-ftehim se jara li tingħata l-għajnuna li se jkun hemm bżonn sabiex kun infassla strateġija nazzjonali kontra traffikar tal-persuni u l-iskjavitu. Madwar id-dinja kollha hemm madwar 40 miljun persuna li qed jiġu affettwati minn din il-ħaġa. Uħut mill-vittmi qed ikunu mġela jaħdmu f'kundizzjonijiet ta' xogħol ħżiena. Il-Kummissarju All-Inglis Malta, Stuart Gill, sostna li mhux se jkunu tollerati dawn it-tipi ta' reati fis-soċjetà. Fil-fatt, il-Prim Ministru Ingliż Theresa May ħabbret azzjoni sabiex dan kollu jieqaf sas-sena 2030. Għalhekk Malta u Renju Unit qablu li hemm bżonn ta' azzjoni immedjata f'dan ir-rigward. Il-ftehim jinkludi tisħiħ tal-appoġġ li jingħataw lill-vittmi ta' traffikar tal-persuni. Iż-żewġ pajjiżi se joħolqu l-aħjar modi possibbli sabiex jiġġieldu din it-tip ta' kriminalità. Esperti mir-Renju Unit se jiġu f'pajjiżna sabiex joffru taħriġ speċjalizzat lill-impjegati ta' entitajiet pubbliċi li jaħdmu ma' persuni vulnerabbli. Kif ukoll se joffru l-għajnuna tagħhom lill-persuni li huma f'riskju li jiġu traffikati. F'dan ir-rigward, il-Gvern Malti se jkun qed jingħata għajnuna sabiex ifassal kampanja nazzjonali ta' għarfien.